Ġalluqa, Sant'Andrija u l-Luqin x'ħan ngħidulhom. Intom li qegħdin taraw xarabank, inti tibqgħu tarawh. Jiena u Liljana se niġu nħabtu dal-waqt u bħas-soltu għandna rigal verament sabiħ għalikom. Dan jista' jkun jew vakanza fis-silġ li issa li t-tembeda dieħel żgur li se jieħdu pjaċir biha, jew inkella trasformazzjoni issa li waslu l-festi wkoll tajjeb li ħatejnek biex tbiddel ħajtek naqra l-aħjar. Kull ma tridu tagħmlu iqgħu hemmhekk meta nħabtulkom il-bieb Liljana se tħabbat iċċekkjaw li jgħajja, iftħulna u mbagħad naraw. Tlaqna Liljana. Ciao ciao. Qegħdin ġo Ġalluqa kif ġadnilkom u ħanippruvaw nħabtu bieb, nispera li jiftħulna. Żgur li ħajftħulna hawnhekk għawġiex regali verament sbieħ. Waħda trasformazzjoni u waħda vjaġġ ġewwa Livigno. Ta' dil-ġimgħa se tkun vjaġġ għal Livigno. Tlaqna? Hello. Tuxka, nibża nagħmel klip jien. Liljana jiena qed tarafni. Aħjar b'ingħid dress. Qed tara television. Għandna sorpriża għalik. Ejjed. Mela ħan nitilgħu. Ħan naraw x'qed taraw. Għandna sorpriża għalikom. Iva, xaw xi ħadd ma ħsibx li tafuh imma. Kif intom? All right. Kollha sew. Inti ismek? Rita. U inti ismek? Andre. Rita u Andre qed taraw xaraba. U meta taraw li l-isrotu ġiet tfisser. Xi sorpriża sabiħa. U verament għandna sorpriża sabiħa. Dis-sena se nkunu qed naffru rigali. Waħda se tkun trasformazzjoni u l-oħra vakanza ġewwa Livigno. Ta' dil-ġimgħa jmiss. Waħda hija trasformazzjoni. Magħna sewwa biex ngħinuk biex inti tgħix naqra aħjar. U l-oħra hija vakanza ġewwa Livigno. Ta' dil-ġimgħa s-sorpriża hija vakanza ġewwa Livigno. Vera? Minn ġo din id-dar għandna persuna waħda li se tiġi magħna Livigno f'Diċembru li ġej jew kellha f'Jannar għandna ġiet tibda. U lestu ruħkom għassa morru xi ħadd minnkom fuq is-silġ. Mela, se nagħmlu meta se nkunu qegħdin hemmhekk. Livigno qatt smajtu bih. Mela ismu il-brochure. Sewwa mela. Qatt kont timmaġina li inti se tkun dik il-persuna li aħna se nħabtu l-bib tiegħek. Issa, sakemm qabel ma Trid tisaqgħu. Intu nistaqsu mistoqsija verament sempliċi. Livigno jinsab viċin tal-baħar jew qalb il-muntanji? Qalb il-muntanji. Mela lestu ruħkom tajjeb u intom li qegħdin tismawna u tarawna wkoll isti tibqgħu tara xarabak għax forsi meta se nerġgħu nħabtu ħatkun inti li taħlana. Tlaqna! Thank you very much.